Is-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna huwa rifless f'diversi oqsma, kif jista' jixed l-intraprenditur Anġlu Xwiereb li huwa involut f'bosta oqsma tan-negozju. Mit-turiżmu għall kostruzzjoni Xwiereb fisser kif qed jinħass fis-suq tax-xogħol ir-riżultat tajjeb li kisbet Malta. Dwar it-turiżmu, is-sit ta' Erba' Lukandi jinnota kif żdiedet il-profittabilità tas-settur li qed tgħin biex jikber l-investiment. Iva, naturalment, jekk inti tipallek iktar qlieħ minnu enterprising, jekk għandi qlieħ terġa' tinvesti iktar. U hekk ġara, fil-fatt iktar l-lukandi, ħafna mill-lukandira, jekk għandhom il-profitti, ittara ħafna refurbishment. U jekk tagħmel refurbishment, sa tira kwalità ta' turist aħjar. U dik jkollu l-multiplier effect fuq il-pajjiż. Fl-aħħar xhur il-Gvern kien biddel il-politika tiegħu bilan li l-lukandi jkunu jistgħu jitellaw aktar sulari. Il-ħtieġa ta' dan ikkonferma Xwiereb ukoll. Bħalissa naħseb rekord żmien qatt ma kellna daqshekk turisti f'pajjiżna, l-lukandi kollha sejrin tajjeb, għandhom bżonn iktar sodot bħalissa, jiġifieri m'hawnx jiġifieri, mhux biżżejjed. Qed ikun innotat titjib ukoll fix-xhur tax-xitwa u dan mhux biss jintlaqa' minn għandu l-interess kummerċjali iżda wkoll mill-ħaddiema. Sa ftit snin ilu x-xitwa seta' tkun żmien taqtih il-qalb għal min jaħdem f'lukanda u donnu din ir-realtà qed tibda tinbidel. Li ġranna meta kienna l-turizmu kienx daqshekk tajjeb, kulħadd ġifieri għamel l-almu tiegħu biex inaqqas l-ispejjeż u xorta kien nagħtu servizz. Allura llum il-ġurnata la darba żied it-turnover u n-numru ta' staff tista' kważi baqa' kif kien u allura għandek iktar qlieħ u la darba iktar qlieħ iktar terġa' tinvesti. Anġlu Xwiereb jinsab f'pożizzjoni li jinnota wkoll li titjib fl-industrija tal-cruise liners minħabba l-involviment tiegħu fil-Valletta Waterfront. Iva, fil-fatt il-cruise passengers, cruise liners jiżdiedu l-pajjiżna, dan huwa għaliex għandna prodott tajjeb, għaliex investejna kważi 40 miljun euro hemmhekk. U bekk il-turisti li jiġu pajjiżna jirrekomandaw kemm jikbulhom jikbu l-operaturi li Malta oġbithom. Iżda l-isfidi ma jonqsux. Fosthom fil-qasam tal-kostruzzjoni fejn qed tinħass dejjem aktar ħtieġa li jkun hemm investiment fir-riżorsa umana. Apparti minn hekk anke fil-qasam tal-kostruzzjoni, problema li għandna maħniex insibu ħaddiema, rridu iktar ħaddiema bi-skills. U nindirizzawa din bħala pajjiż. Naħseb kull settur li hawn tan-negozju f'Malta jidher li sejjer tajjeb.